Reazzjoni ferm pożittiva dwar il-ħidma tal-Gvern sabiex setet tiġi emendata liġi dwar il-vittmi tal-kriminalità f'pajjiżna. Permezz ta' dawn l-emendi l-vittmi fil-qrati Maltin se jingħataw aktar protezzjoni u anke priorità. Kliem ta' tifħir għal dan kollu ġej minn fom il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika u għabbasi ta' ġeneru Audrey Friġieri fejn saħqet kif dan kollu hemm jispikka l-ispirtu soċjali. Dak li jispikka f'daw l-emendi huwa propju l-ispirtu soċjali li fihom. Huwa spirtu ta' risposta min-naħa tal-Gvern li huwa qrib in-nies. Huwa fatt magħruf li min jgħaddi minn atti kriminali, speċjalment anke atti violenti bħal huma vjolenza domestika, vjolenza bbażi tal-ġeneru, hemm trauma ġol familji fejn jintlaqtu tfal, fejn jintlaqtu l-adulti, ġifieri familji sħaħ ikunu milqutin. B'mod konkret l-emendi jgħidu li fost l-oħrajn għandu jkun hemm ambjent sigur biex il-vittmi jagħmlu l-ewwel pass u tkun anke aktar faċli għalihom biex jirrappurtaw, appoġġ għall-vittmi u rimbors għall-ispejjeż fil-każ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti għal kif dawn l-emendi se jtaffu bil-kbir minn ċertu biżijiet li sa ftit ilu l-vittmi kienu jġorru waħedhom. Sissa dal-pajjiż kellu kultura ta' prosekuzzjoni dejjem irresqu lil xi ħadd, dak ix-xi ħadd jieħel, però il-vittma apparti jekk tista' sejjaħlu is-sodisfazzjon li l-aggressur wieħel materjalment xħadet il-vittma. U meta qegħdin nitkellmu fit-termini illi trid tagħti għajnuna psikosoċjali lill-vittma u anke kumpens fil-termini tar-rimbors finanzjarju huwa pass kbir il quddiem. Dawn l-emendi li ġew deskritti bħala ferm bżonjużi se jaħsbu wkoll għal bżonnijiet tal-vittmi li għandhom diżabilità.